F'April tal-2008 litru petrol kien jiswa €1.09. Mis-Sibt filgħodu għal matul Settembru kollu, litru petrol se jibda jiswa €1.54, żieda ta' 41% jew 45 ċenteżmu. Litru diesel fl-aħħar elezzjoni ġenerali kien jiswa wkoll €1.09. Dax-xahar kull litru diesel sar jiswa €1.36, żieda ta' 25% jew 27 ċenteżmu. Kalkolu ieħor juri kif iż-żieda fil-prezz tal-fuel se tolqot l-ammont ta' litri ta' petrol u ta' diesel li fl-aħħar mill-ahhar qed jispiċċaw fil-vetturi tagħna. b'50 mill-bieraħ sewwieq se jkun qed jagħti 14 litru petrol anqas minn kemm kien jagħti meta saret l-aħħar elezzjoni ġenerali. Min-naħa l-oħra b'50 se jibdew jingħataw 9 litri diesel anqas. Aktar minn nofs il-prezz ta' litru petrol u litru diesel imur fi ħlas ta' taxxi lill-Gvern. Fil-fatt bejn 2008 u s-sena l-oħra, il-Gvern daħħal ma' €300 miljun f'taxxi minn fuq il-beħ tal-petrol u tad-diesel.